għandna inċident ta' traffiku b'xi nies feruti. Ġejna informati wkoll mill-isptar li ħirġa ambulanza u anka ġejna informati mill-Protezzjoni Ċivili ħabba xi żjud u debri li ħajkunu qegħdin jaffiċinaw ukoll fuq il-post. Zero Mike, l-Roads Policing, il-messaġġ ħadnieh, grazzi. Meta il-Control Room tal-Korp tal-Pulizija tirċievi rapport dwar inċident ta' traffiku, il-Pulizija mit-taqsima ta' Roads Policing jistaqsu hemmx feruti u jekk ħarġitx ambulanza fuq il-post. U min-naħa tagħna se niġu dispatched mal-ewwel. Ħammorru fuq il-post u skont ħansibu mbagħad ħanaħdmu. Però l-ewwel priorità at that point hekk għandek il-feruti huwa li tagħlaq u tippreserva x-xena. L-Ispettur Nathan Buġeja spjega t-tibdil li sar fil-korp mindu twaqfet din it-taqsima. Fil-korp tal-Pulizija kellu sezzjoni ta' traffiku qabel di ġi revamped għal Roads Policing Unit. L-lum il-ġurnata ġew maqsumin f'żewġ partijiet ta' Roads Policing Unit. Għandek is-sezzjoni li kienet is-sezzjoni ta' traffiku li jagħmlu l-enforcement, skorti mad delegazzjonijiet, patrols u awareness fit-triq fost ħafna affarijiet oħra. U mbagħad għandek unit ġdida parti minn Roads Policing Unit li ħajinvestigaw il-kollużjonijiet kull fejn għandek ferut, nies feruti involuti. L-Ispettur Buġeja qal li l-Pulizija tar-Roads Policing jistgħu jagħmlu test tan-nifs lil kull xufier involut f'ħabta. Mal-Pulizija ta' din it-taqsima morna fuq rapport ta' inċident fl-Imqabba. Innotajna l-użu tal-aħħar teknoloġija li tajn lill-Pulizija fil-qadi ta' dmirijiethom. Fuq il-post tal-inċident jintużaw kameras, drones, jittieħdu ritratti mill-ajru u minn angoli li qabel ma setgħux jittieħdu biex jiġu ppreżentati fil-qorti u bekk tingħata d-dinamika tal-każ kollu. Tamir ġdid li qed jużaw Roads Policing Unit u s-Sim Pro li fost affarijiet oħra ikkejjel il-veloċità li biha kienet għaddejja vettura qabel ma ħabtet, kif spjega Surġent Damien Gallia. Bażikament użaw fuq kolliżjoni fejn ovvjament ikun hemm feruti bil-possibilità li xi ħadd ħajtlef ħajtu jew ikun hemm persuna li sfortunatament diġà tilef ħajtu biex jintużaw sempliċement kemm naqbdu l-equipment imwaħħluh mal-karozza. Bil-karozza ovvjament irridu nsuqu fit-triq li ġrat il-kollużjoni u minn tal-inqas fiktar post sejf viċin biex ittarmak l-asfalt jew ikun tal-istess kwalità. U bħala l-użu primarju tiegħu huwa li jkejjel il-frekwenza li ngħidulu coefficient of friction aħna bejn it-tajr tal-karozza u l-asfalt jew is-servizz ta' triq. L-Ispettur Nathan Buġeja enfasizza li 17 l-uffiċjal ta' din it-taqsima jingħataw taħriġ regolarment fosthom fil-fotografija, l-użu ta' drones fuq kif tiġi preservata xena tal-inċident u fuq investigazzjonijiet dwar ħabta. Għalli lan ta' din it-taqsima mhuwiex biss li jmorru fuq ħabta jirrapportaw u jinvestigaw, imma jekk il-Pulizija ta' din it-taqsima jaraw li hemm nuqqas, jgħaddu r-rakkomandazzjonijiet tagħhom u min-naħa tal-infurzar jagħmlu kampanji biex in-nies ikunu iktar konxi ta' x'qed isibu fit-toroq bilan li n-numru ta' inċidenti jonqos.